Is-Soċjetà Santa Helena l-banda Duke of Connacht's Own tippreżenta il-Marx tal-Ġimgħa. Merħba fir-rokna il-Marx tal-Ġimgħa. Għal din ir-rokna illum għażilna l-marċ Helena tas-Surmast Brian Calleja. Maestro Brian Calleja kien ilu mifra tas-soċjetà tagħna għal madwar 43 sena. Tgħallem il-mużika taħt is-Surmast Andrew Colero u ħarġ mal-banda bil-klarnet fis-sena 1979. Kompla l-istudju mużikali tiegħu għand il-mikbi Freddy Mizzi u teorija għand Eileen Mikallef. Imbagħad kompla mas-Surmast Ronnie Battista u għamel xi żmien jitgħallem mas-Surmast Joseph Sammut. Fis-sena 1993 kien maħtur assistent Surmast tal-allievi, filwaqt li ftit wara inħatar uffiċjalment assistent Surmast tal-banda tagħna. Matul is-snin Brian kiteb diversi marċi brjużi għall-banda. Kien jifforma parti mill-Kumitat taż-Żgħażagħ tas-Soċjetà fejn anke kien chairman tal-istess kumitat, kien fil-Kumitat Eżekuttiv u l-aħħar kariga tiegħu kienet dik ta' Viċi President. Il-Marċ Helena sar neħduh minn CD tas-sena 2007 maħruġa mill-banda Duke of Connacht's Own taħt it-treġġija tal-ex-Surmast Andrew Colero.
dak kien il-marċ Helena tas-surmast Brian Calleja. Din ir-rokna l-marċ tal-ġimgħa kienet miġġuba lilkom mill-preżentatur Daniel Vella, produzzjoni Marċef Studios, bil-kollaborazzjoni ma' Sur Eric Busuttil, chairperson tal-Kummissjoni TIK.